F'diskors divisiv f'Għawdex il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg attakka b'mod ripetut il-Prim Ministru filwaqt li għal darb'oħra foka fuq l-inkjesta tal-Vitals. Da minn barra li sostna li l-istorja tal-konkos difettus ta' Mater Dei hija storja avvintata fost attakki fuq il-medja li rapportat id-dikjarazzjonijiet ta' Gregg li jgħid li l-konkos difettus u ħrafa. Li dik kienet storja inventata minnhom. Dwar il-konkos difettus ta' Mater Dei l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali għamel numru ta' studji fuq il-bini ta' dak l-isptar u sab nuqqasijiet serji. Barra minn hekk il-kumpanija internazzjonali Arab kienet għamlet stima li biex jissewwa kien se jiswa 20 ta' miljuni ta' euro. Miljuni li tħallsu mit-taxxi tal-poplu għax gvern nazzjonalista ta' dak iż-żmien ta' wejver lil Skanska, il-kumpanija li bniet l-isptar u l-iskanskat il-penali bl-avukat tagħha kien Adrian Delia. Intant Gregg reġa' attakka wkoll l-Avukat Ġenerali u lill-Kummissarju tal-Pulizija u wissihom li huma ma qumiex il-fuq mill-liġi. Lill-Kummissarju tal-Pulizija u lill-Avukat Ġenerali ħanerġgħu nagħmlulkom it-twissija. Bernard Gregg qal li fit-8 ta' Ġunju l-poplu ser jerġa' jagħti s-saħħa lill-Partit Nazzjonalista. L-istess sostna David Casa li qal li l-Partit ta' Għawdex ser ikun il-Partit Nazzjonalista. L-Awċin se jkunu dawk li sejtuna jekk Alla jrid it-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. Casa fakkar kemm fil-passat meta kien hemm Giovanna De Bono Għawdex kien jagħti appoġġ lill-Partit Nazzjonalista. Skont Casa ser ikunu l-Awċin li se jagħtu t-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew lill-Oppożizzjoni. Jiena kont niġi fl-bliet u fl-irħula ta' Għawdex flimkien ma' Giovanna De Bono. L-Awċin se jkunu dawk li sejtuna jekk Alla jrid it-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. Fl-attività tkellmet ukoll Roberta Metsola li ftaħret bil-kariga tagħha li sostniet hija tajba l-Malta għax meta hija ssiefer ittajjar il-bandiera Maltija. Anke Bernard Gregg qatt jiftaħar bil-kariga ta' Metsola filwaqt li l-kandidat nazzjonalista Libu Ġeja Bartolo saħansitra għal Gburi li qed jaqsam il-podju magħha u sejħilha The Boss. Dan filwaqt li njora li jsemmi lil kap tiegħu Bernard Gregg.